Merħba, fix-xahar ta' Wissu, sena ta' anniversarju u ċelebrazzjonijiet. 75 sena Bażilika u 160 sena mit-twaqqif tal-ewwel soċjetà. Don't be shy, shy, shy. La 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 da da da. Soċjetà li jgħidu xejdu l-ġirien sa mit-twaqqif tagħha dejjem kienet preżenti għall-avvenimenti u anniversarji matul is-snin. Tgħidulna l-bota din, imma fl-istess ħin kull meta jiġi l-Papa jew persuni distinti u kull meta jiġu avvenimenti importanti, dan kollu jgħaddi minn quddiem il-każin tagħna. U intom tinslu f'din il-famuża triq biex tgawdu dawn l-avvenimenti magħna. M'hemmx għalfejn Monti biex in-nies jiġu ħdejna. Stamna alla tkun id-diversion biex is-seta tagħkom ikunu jafu fejna. Żomm, kieku jkollu jgħaddi xi ħadd distit minn dejhom. Għandu minn fejn? Mela mhux ovvja, hemm bużaq lejn. U bil-ħaq, għalkemm il-bot, xorta mxenqin li tarġgħu tinżlu ħdejna. Kif jgħid il-Malti, min ma jħaq xejn faċli jgħid li huwa qares. Ejja ngħaddu għal dak li għandna preparat għalikom. Nibdew il-ħadd 17 ta' Wissu fid-9 eskwarta filgħodu festa tfal. Wara, bil-preparamenti għal-festa, nistidnukom tinaqdu magħna għal-Red Festa Fifer fejn nilqgħu lid-DJ popolari Ryan Spiteri bis-sija ta' 1:00 l qudiem biex flimkien nallegraw mal-mużika tiegħu. U fil-għaxija, il-banda tagħna tkun preżenti għall-inawgurazzjoni ta' żewġ monumenti, dawk ta' Dum Filippo Borgia u Dum Perin, nies li kienu strumentali. Ħrux minn Niċċa, it-tnejn 18 ta' Wissu. L-ewwel banda Lenjana tilqa' lill-patruna tagħna Santa Lena bl-innutanza bieħ ta' Raffaele Ricci. Wara nassistu għal ftuħ ta' opri ġodda, flimkien ma' spettaklu mħejji miż-żgħażagħ tal-istess soċjetà. Wara, il-marċ ikompli għaddej mit-toroq ta' Birkirkara fejn jilħaq il-qofol tiegħu fit-triq il-wied, it-triq prinċipali ta' Raħalna. L-erba' 20 ta' Wissu, l-ewwel tridu. Il-banda tagħmel marċ mat-toroq u takkumpanja l-istatwa ta' Santa Lina tal-Glorja, proprjetà tal-għaqda tal-armar tal-festa. Mal-wasla tal-marċ ma' ġenb il-Knisja ta' San Pawl nassistu għat-tieni kapolavur artistiku ta' din is-sena. Fejn se jinżażam pavaljon ġdid li jkompli mal-kullana ta' armar meraviglius li jagħmlu lid din is-soċjetà. Il-ġimgħa 22 ta' Wissu, iż-żgħażagħ ħadd-tieni darba fi ftit jiem ser ikollhom it-tieni Red Festa Fever. Grazzi għall barmen tas-soċjetà din id-darba DJ Ziggy ser ikun qiegħed iferraħ il-folla. Is-sibt 23 ta' Wissu, terġa' tkun il-banda Duke of Cornet Zone li tagħmel il-marċ ta' Tedew. Fejn dawk l-ewwel li jattendu ikunu jistgħu jgawdu mir-repertorju ta' marċi brijużi mill-aqwa sur mastrijiet. Arkivju mżejjem bl-ifjem mużika minn Brinkat, il-Maġġur, Kolero u l-bravo sur mast Maestro Aurelio Belli. Fl-eluq tal-marċ ser nassistu għal show tal-karti sinkronizzat mal-mużika ma' DJ Debri li ser ikun qiegħed ikompli mal-partitarji mill-Gallerija tal-Gazin. Il-ħadd, il-banda titolari Duke of Cornet Zone tikkumpanja l-Vara Majestuża ta' Santa Lina b'daqq ta' marċi proċessjonali mill-isbaħ. If you keep building these walls, brick by brick towers so tall. Nistednukom tinaqdu magħna għal dawn l-avvenimenti biex flimkien niċċelebraw festa kif jixraq. Fejn appellaw li kulħadd jieħu gost u jgawdu l-impika b'moderazzjoni u rispett lejn xulxin.
Viva l-ewwel banda Lenjana! Viva Dalama!